Mill-ġimgħa 29 ta' Wissu d-dwana tal-Istati Uniti ser tibda titlob ħlas ta' dazju għal kwalunkwe oġġett mibgħut bil-posta lejn l-Istati Uniti. Dan jottal minn sempliċi ittra sa pakkett li jintbagħtu minn individwi jew negozji minn kwalunkwe pajjiż tad-dinja, kif spjega ma' TVM News il-kap tal-operat tal-Malta Post Adrian Vassallo. Il-President tal-Istati Uniti ħareġ executive order li fiha naħħad demiri mistat minn $100 li kien hemm fuq oġġetti li taħda l-ammont ta' $800 ma kienx jitħallas l-ebda dazju fuqu. Issa mid-29 ta' Wissu pakketti li jaslu fl-Istati Uniti minn dik id-data se jibda jkun hemm dazju li jrid jitħallas irrelevanti x'inhu l-valur tal-oġġett. Minħabba din ir-raġuni il-linji tal-ajru li aħna naħdmu magħhom iddeċidew li waqfu li itallaw fuq l-ajruplani tagħhom ix-xogħol kemm ittri u kemm pakketti għall-Istati Uniti. Is-Sur Adrian Vassallo konferma ma' TVM News li l-Istati Uniti hija mal-aktar 10 pajjiżi lejn fejn tkun destinata posta internazzjonali minn Malta. Spjega li min għandu posta li jrid jibgħat lejn l-Istati Uniti m'għandux jitfaħħa f'kaxxi tal-ittri, lanqas imur ferat tal-posta. Iżda l-uniku ċans li fadal huwa sas-sibt fl-10 ta' filgħodu f'post wieħed biss. Għada sal-10 kull min għandu ittra u pakket li jrid jibgħatu lejn l-Istati Uniti jista' jiġi fil-head office tagħna l-Marsa u jibgħat l-ittra u l-pakket tiegħu mill-head office tagħna. Il-kap tal-operat tal-Malta Post qal li s-sospensjoni tal-posta lejn l-Istati Uniti hija miżura temporanja biex ikun hemm żmien biżżejjed għall-iżvilupp u t-twertieq ta' soluzzjonijiet biex jiġu sodisfatti r-regoli l-ġodda imposti mill-Istati Uniti. Fost l-affarijiet li jridu jiġu iċċarati hemm kif ser jinġabru id-dazzi imposti mid-dwana Amerikana u x'tip ta' informazzjoni trid tingħata lill-istess dwana. Il-Malta Post qalet li tibqa' impenjata terġa' tibda s-servizz postali lejn l-Istati Uniti malli jkun possibbli. Il-posta li tasal mill-Istati Uniti mhux ser tkun affettwata u ser titqassam normali f'Malta.